Fl-attività politika fl-imġar il-Prim-Ministru Roberta Bela innota differenza kbira u ċara li hemm bejn iż-żewġ partiti ewlenin f'pajjiżna. Saħaq kif fuq naħħandek lill-Partit Nazzjonalista li promuovi politika ta' negattività u fuq naħħoħra għandek lill-Partit Laburista jaħdem favur in-nies u jinvesti biex itejjeb il-kwalità tal-ħajja. Fil-preżenza ta' bosta anzjan il-Prim-Ministru għal kif Gvern Laburista sena wara sena ogħla l-pensjonijiet b'kuntrast ma' snin ta' qabel meta gvernijiet nazzjonalisti għamlu bil-kontra. X'differenza minn meta f'dan il-pajjiż kien imexxi il-Partit Nazzjonalista. Kien ikollok is-sena tal-elezzjoni u vera, fis-sena tal-elezzjoni hija. Kienu jqasmu xi ħaġa fis-sena tal-elezzjoni. Imma mbagħad erba' snin ta' sikkar, ta' ċinturin, ta' austerità u ta' politika ta' dwejja. Aħna tnaqqas għamilna l-ewwel sena fil-leġislatura u nagħtu benefiċċji wara benefiċċji lil kulħadd. Garanzija li mhux biss nollu l-pensjonijiet sena wara sena imma nżidu benefiċċji ma aktar benefiċċji. Fl-imġar il-Prim-Ministru ma naqas li jsemmi l-qassam agrikolu u kif Gvern Laburista ma waqafx ikun ta' spalla l-bdiewa u r-raħħala Maltin u Awċin li ġew milquta mill-sfidi internazzjonali. Dr. Abela rifera riform li l-Gvern għamel f'dan is-settur u kif fil-passat ġie injorat minn amministrazzjonijiet nazzjonalisti. Ibullu ra fis-snin u l-amministrazzjoni mmexxija mill-Partit Nazzjonalista kienet għamlet riforma, jekk tista' ssejħel hekk għax kienet riforma illi ġabet l-affarijiet għar milli kienu qabel ma bdiet ir-riforma, irriformaw il-kirijiet residenzjali, irriformaw il-kirijiet kummerċjali fl-2009, ftit li xejn kellhom suċċess, imma interessanti sew is-settur agrikolu evitaħ kompletament. Jiġifieri l-liġi li kienet tikkontrolla l-qbiela għażlu illi ma jirriformawix. Robert Abela f'messaġġ ċar saħaq u appella biex flimkien bħala poplu Malti u Awċin nibqgħu mexxin il-qudiem fid-direzzjoni tajba u nwarbu fil-ġemp lil dawk li jridu jiżiraw f'pajjiżna mibeda u negattività. Vera l-iżmien, iż-żmien għandu tendenza li jnessi, imma l-Partit Nazzjonalista baqa' ma nbidel qatt, tara ma tħallux li l-min ibiħħilkom l-idea illi l-attiviżmu politiku mhux importanti għaliex il-partiti politiċi huma l-istess għax mhumiex. Ara ma tħallu lil-ħadd ibiħħilkom l-idea li m'hemmx differenza bejn il-politika tal-qtieħ il-qalb u l-fiduċja għaliex hemm differenza kbira.